Il-Ministru għas-Saħħa ġewwa Tjana ħabbar li sar il-5 intervent kirurġiku b'metodu mill-inqas invażiv l-Isptar Mater Dei bl-użu ta' robot. Waqt il-konferenza Raġġ ta' Tama permezz ta' messaġġ audiovisiv, il-Ministru spjega l-istudju dwar il-kanċer tal-pajp tal-ikel wera li l-operazzjonijiet b'dan il-metodu, magħruf bħala keyhole surgery, joffru l-istess riżultati bħall-operazzjoni tradizzjonali iżda b'inqas kumdità u żmien ta' fejqan. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Adrian Delija tkellem dwar il-valur tal-ħajja u qal li hemm tama anki meta wieħed jemmen li l-vjaġġ ikun intemm. Semma fost oħrajn lil Jake Vella li qal il-vjaġġ tiegħu dam 15-il sena u matulu għamel ħafna ġid. Semma wkoll każ ta' mara li xtaqet li l-iżball li ġara lilha meta l-kanċer li kellha ma nqabadx ma jiġrix lil ħaddieħor u enfasizza l-importanza li l-bnedmin jieħdu ħsieb lil xulxin. Dr. Gordon Gallia, rappreżentant tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa qal li filwaqt li l-każijiet tal-kanċer qed jiżdiedu fl-Ewropa, ir-rata ta' mwiet qed tonqos. Faħħar is-servizzi tal-onkoloġija f'Malta fosthom dawk ta' screening u stqar li hu ħaj grazzi għas-servizzi offruti f'pajjiżna wara li ġie trattat tal-kanċer aggressiv fil-prostata. Għal il-kanċer qed jiżdied għax in-nies qed jgħixu aktar u wkoll riżultat tal-istil ta' ħajja li konna ngħixu 20-30 sena ilu. Għalli kanċer minn kull 10 f'Malta huma riżultat ta' xorb alkoħoliku jew obeżità. Feluq tal-konferenza l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono qalet li bl-avvanzi fil-mediċina hemm kanċers li jekk jinqabdu kmieni jistgħu jitfejqu. Faħret laqdiet mhux governattivi u saħqet l-importanza li s-soċjetà tnissel tama biex persuni milquta jiġihom il-kuraġġ u ma joqogħdux lura milli jfittxu l-għajnuna li tista' twassalhom għal fejqan.